Gerada huwa għalliem tal-arti u l-lingwa miż-Żejtun. Ma' One Use dan iż-żagħżugħ jitkellem dwar l-applikazzjoni tiegħu biex imur fuq Mars daqs li kieku kienet xi ħaġa normalissima. Clive applika biex jipparteċipa fil-proġett internazzjonali Mars One li għandu l-għan li jtella komunità ta' umani f'Mars u jsostni ħajjithom hemm permezz tal-użu tal-aħħar teknoloġija. Ma' One Use, Clive Stqarr li huwa applika biex jispira lin-nies. Li din forsi tista' tilab daqsxejn ma' ħsibijiet tan-nies. Għaw ħafna nies għandhom ħolm differenti u jiena ninkoraġġihom il dawn in-nies li jsegwu l-ħolm tagħhom. Allura bekk veru ma għamiltix b'intenzjoni li nispiċċaw fuq l-aħbarijiet, ħanejdwa kif inhi. Imma għall-inqas issa nista' nwassal il-messaġġ li jekk wieħed għandu ħolma għandu jsegwiha sal-aħħar iżomm saqaħ mal-art u jkun determinat biex isegwi ovvjament din il-ħolma. If you look okay, you know I'll say when I see your face. L-istudenti ta' Clive jirreaġixxew bil-qawwi wara l-aħbar li l-għalliem tagħhom jaf jitlaq u qatt ma jerġa' jiġi. Kif tista' tmur fuq Mars, għalfejn sejja fuq Mars, tallin titlaqniex, ibqa' hawnhekk, jew kien hemm min ukoll qal li ħaniġi miegħek. Ironikament, Clive jgħid li fil-ħajja huwa importanti li wieħed iżomm saqajh mal-art. In-nies jistgħu imorru f'dinja oħra fil-ħolm tagħhom, però jistgħu jiġu lura, jsegwu l-ħolma li għandhom imma jżommu saqajhom fl-art. Ġifieri dik servit ukoll ta' inkoraġġament tal-istudenti. Ħafna huma dawk li jsejħu lil Clive mignun minħabba l-ambizzjoni tiegħu. Għal dawn in-nies kellu messaġġ. Issa dan nies ifhem jien inkompli magħhom ġifieri niċċajta mhux problema għalija billi jikkummentaw jgħaddu ċertu kummenti, ġifieri risposta tiegħi għalihom li għala m'għandhomx jesprimu ruhom billi jgħidu li miġnun bil-provi, jien nixtieq dan nies isiru jafuni daqsxejn aħjar lili. L-4 persuni li se jitilgħu Mars se jintgħażlu wara l-votazzjoni tal-pubbliku fuq is-sit marsone.com. Clive irid jintgħażel minn fost 10,000 ruħ li applikaw. La darba jitilgħu Mars dawn l-4 persuni se jkunu osservati mid-dinja kollha permezz ta' kollegamenti televiżivi kontinwi.